Il-flus li ġenera l-pajjiż għandhom jintefqu baqal u s-saħħa ta' ċittadini trid tkun priorità għalhekk hemm bżonn ta' investiment fl-infrastruttura, fis-swali u f'apparat adekwat. Dan sostnih Martin Balzan, il-President tal-Assoċjazzjoni tat-Tobba Maltin, kummenti li tal il-Gazzetta illum hekk kif kompla jgħid li l-investiment li suppost kellu jsir spiċċa qatt ma sar. Balzan żied ukoll li importanti li naraw ukoll kif se tkun qed tikber il-popolazzjoni fi żmien li ġej, waqt li jaċċena wkoll għal fatt li bħalissa l-pazjenti qed jispiċċaw jitpoġġew f'postijiet mhux adegwati. Palma huma it-tlet iswali li suppost jintużaw biss f'każ ta' emerġenza nazzjonali bħal terremot, xi ħaġa li qed tiġri b'mod regolari. U għalhekk fi kliem Martin Balzan hija indikazzjoni ċara li hemm problema ta' nuqqas ta' spazju. Dwar dan in-nuqqas ta' spazju f'Mater Dei tkellem ukoll Franco Mercia, ex-segretarju parlamentari tal-Partit Laburista u kirurgu, li ammetta li fi żmien qasir l-isptar Mater Dei ġiżejr u għalhekk l-isptar dejjem qed ikun mimli b'pazjenti. Merċieqa min-naħa tiegħu issuġġerixxa li sabiex l-isptar jibqa' jakkomoda u jilqa' fih il-pazjenti hemm bżonn pjan ta' tkabbir fis-servizzi kif ukoll estensjoni ta' Mater Dei f'postijiet alternattivi. Madankollu, skont Joe Tien, din hija sitwazzjoni li hi impossibbli li tissolva. Li ħadd issolva kompletament din il-problema huwa impossibbli. Din hija xi ħaġa li ilha għaddejja snin u ħadd kompli. Ta' min ifakkar li l-isptar Mater Dei bħalissa mhux biss għandu waiting list twila, iżda hemm waiting list oħra biex pazjenti jkunu jistgħu jingħataw sodda meta dawn jiġu admitted. Fil-fatt sa Mejju tal-2023 kien hemm stennija ta' 8454 operazzjoni kirurga fi 11 l-speċjalizzazzjoni medika bħal kardika, ortopedika u neuroloġika fost oħrajn. Però l-problema fis-settur tas-saħħa tmur lil hinn minn hekk. Kif numru ta' Maltin u Għawċin qed jibqgħu mingħajr il-mediċina li tant hi essenzjali għalihom. Fil-fatt, preżentament 250 mediċina hija out of stock. Diversi mediċini out of stock qed nitkellmu fuq figura ta' 250 mediċina. Dan kollu fil-waqt li d-deputat nazzjonalista Stephen Spiteri sostna li sabiex jittaffa il-pis minn fuq is-servizz nazzjonali hemm bżonn ta' outsourcing u spjega wkoll li l-isptar sallu ankellu jservi ta' spalla għall-isptar Mater Dei. Madankollu dan qatt ma ġie rinnovat, każ li sallum il-Partit Nazzjonalista għadu jissielet sabiex il-poplu jieħu flusu lura. Intant huwa sostna li ninsabu f'sitwazzjoni ta' tar twis b'maniġġjar ta' sodod li qed toħloq problemi kbar lill-isptar Mater Dei mingħajr għajnuna adekwata.